Fil-ħarifa tas-sena d-dieħla Malta se tkun qed tilqa' l-konferenza Reolox li fiha jipparteċipaw kapijiet ta' stati mhux eżekuttivi ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan ħabbru l-President ta' Malta Dr. George Vella fit-tmiem din il-konferenza li din is-sena tlaqqet fil-Palazz tal-Quirinale f'Ruma. Il-proposta li Malta torganizza din il-konferenza saret wara qbil unanimu. F'Ruma fuq stedina tal-President Taljan Sergio Mattarella, il-President ta' Malta ħasem fid-diskussjoni dwar żewġ temi. L-ewwel waħda dwar l-Unjoni Ewropea fit-triqieta lejn l-awtonomija strateġika u t-tieni diskussjoni fil-plenarja fukat dwar il-kontribut tal-Unjoni Ewropea għal multilateralizmu fid-dinja ta' wara il-pandemija. Fuq l-ewwel tema l-President tar-Repubblika ta' Malta saħaq fuq l-ħtieġa li l-Ewropa tkompli titkellem mal-Afrika u l-Unjoni Ewropea wkoll tħejji għall-isfidi migratorji futuri. Semma wkoll l-Ewropa trid tkun kapaċi tindirizza realtajiet urġenti u inkwetanti li kkonċernaw it-tibdil fil-klima. Dwar it-tieni tema l-President ta' Malta rrimarka li pajjiżna qiegħed ifittex li jaqdi l-komunità internazzjonali fih dan l-ogħla u l-aktar korpi importanti. Hawnhekk semma li Malta taħdem biex tikseb siġġu fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda bejn l-2023 u l-2024 b'impensod biex taqdi l-komunità internazzjonali u żżomm il-valuri stabiliti fil-Karta tan-Nazzjonijiet Magħquda. Intant il-President ta' Malta ta' kummenti dwar il-valur li konferenza bħal din se ssir f'Malta is-sena d-dieħla. Il-valur li ħajsir Malta ovvjament huwa apprezzament għal rwol li Malta dejjem labet anki fi żmien qasir li jenna fl-Unjoni Ewropea komparat ma' pajjiżi oħra, però mbagħad ukoll fl-istess ħin huwa ċertifikat ta' fiduċja fil-lewenet fis-sigurtà li hemm ġewwa pajjiżna u anki r-rwol li Malta se tilab f'dawn l-organizzazzjonijiet.